Fil-bidu tas-seklu, is-seminarista żagħżugħ George iltaqa' ma' grupp ta' żgħażagħ fil-Pjazza tar-Raħal u tiġih l-ispirazzjoni li lil dawn iż-żgħażagħ iwassalhom għand Ġesu. Ma kienitx biċċa xogħol faċli. Iż-żgħażagħ ma kellhomx moħħhom fil-Knisja, fit-talb u fis-seminarista. Dawn riedu jitku, ipejpu għall-kwiet u jgħaddu siegħa żmien wara ġurnata xogħol li kienet tkun iebsa. Kif ser jindieħes magħhom? Kif ser jisirqilhom qalbhom? Dun George, dak iż-żmien seminarista, ma qatx jintilef f'ħafna irqaqat u lil dawn iż-żgħażagħ u ħafna oħrajn warajhom kien ikellimhom fuq Ġesu. Dak il-bniedem li tant ħabb li saħansitra kien lest li jħalli kollox, saħansitra ħajtu. U meta dan is-sempliċi seminarista ma kienx ikun qed jitkellem dwar Ġesu, kont issibu jitkellem dwar Marija ommu. Dan is-seminarista kien tista' tgħid iffissat f'Marija. Marija dejjem f'qalbu. U mhux biss, u xtaq li n-nies kollha jħobbu ħafna lil Madonna, speċjalment lil membri tas-soċjetà tal-mużew, riedhom lil Marija jżommuha f'qalbhom ukoll. Biex jgħinhom huwa kiteb ħafna talb u ċelebrazzjonijiet u wkoll riedhom iġorru dejjem fuqhom il-medalja mirakoluża jew il-labtu tal-Karmnu. Wieħed jista' jitrattom dawn bħala sempliċi devozzjonijiet. Imma għal Dun George dawn ma kinux sempliċi devozzjoni, kienu sinjali li Marija kienet tassew fil-qalb tal-persuna. Qari mill-Vanġelu ta' San Luqa. Imbagħad Marija qalet lill-Anġlu: Kif jista' jkun dan la jiena ma narafx raġel? U jġeb l-Anġlu qalilha: L-ispirtu tal-mulej jiġi fuqek u l-qawwa tal-ogħla tattik. Għalhekk dak li jitwielet ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Qalet Marija: Hawn il-qaddejja tal-mulej, ikun li skont kelmtek. Meta Marija qalet iva, qalet iva għal dak kollu li rieda tagħmel il-mulej. U hi għamlet dak li qalilha l-mulej mill-aħjar li setet. Għalkemm din ma kinitx xi ħaġa faċli. Marija kellha titlaq il-ħolm li kellha bħal kull tfajla ludija oħra u tgħix il-ħolma li Alla kellu għalija. B'dan il-mod il-ħolm kollu tagħha ingħaqad ma' dak ta' Alla għalija biex ġiet iffurmata ħolma waħda. U din il-ħolma Marija għexita f'ħajjitha. Kellha tkun omm Alla u toqgħod għall-ilsien ħażin tan-nies li ma femux li kienet se tilet bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Kellha tibqa' moħbija f'ħajja sempliċi mingħajr għana. Kellha tara li l-bina jitwielet fil-faqar minkejja li hu liben ta' Alla. Kellha tġarrab id-dulur ta' tħabbira ta' xmun waqt il-preżentazzjoni ta' Ġesu. Kellha taħrab bil-familja lejn l-Eġittu biex tipproteġi lil-bina. Kellha taraf li Ġesu kellu jagħmel ir-rieda tal-Missier wara li sabitu fit-tempju
mad-dutturi. Kella tinfired minn ma bina meta beda l-appostolat tiegħu fost il-lut. Kella tara l-nies jimxu wara Ġesu u oħrajn ifixkluh. Kella tkun preżenti waqt il-mewt ħarxa ta' bina u kella tirċievi l-Ispirtu Santu mal-Apostli. Marija warbet il-ħolm tagħha għal dan kollu. U jekk nifqu sawn, forsi toħroġilna l-espressjoni x'ħolma sabiħa dik. Imma permezz tal-ħolma talla f'Marija twetta il-misteru tal-imħabba. Jiġifieri li ben talla li sar bniedem għax iħobbna. U b'dan kollu Marija għamlet rebħa kbira. Rebħa li ma sfaċ fix-xejn. Ma ħażniex teżori kbar fl-art fejn is-sadit u l-kamla jtemmu u l-ħallelin iħaffru jisirqu. Imma ħażnet teżor kbir fis-sema fejn xejn ma jintemm. Mis-sema fejn tammar bir-ruħu bil-ġisem, il-Madonna baqgħet tiġġedded u tibqa' tikkommetti ruħha magħna l-bnedmin. Baqgħet taqdi l-missjoni li tabina fuq is-salib, dik li tkun omna, u baqgħet toffri l-protezzjoni tagħha lilna. Baqgħet tatina messaġġi ta' mħabba fid-deriet f'diversi mkejjen fid-dinja. Lourdes, Fatima, La Satlet, Guadalupe. Minhom bin il-bniedem saret il-bnedmin kollha. Omna, l-om tiegħek. Fi ħsieb Dun Ġorġ, wieħed ma setax ikun nisrani ta' nofs kedda, jew int nisrani, jew inkella m'intix. U li tkun nisrani għal Dun Ġorġ kien ifisser ukoll li tasal li tagħmel l-għażliet li għamlet Marija, mingħajr il-kelma imma jew xi skuża oħra. Għal Dun Ġorġ, in-nisrani kellu jgħid iva u jaċċetta il-konsegwenzi tal-iva tiegħu. Dan kollu xtaqu fis-soċi tiegħu. Mhux għax kienu speċjali, imma biex bil-ħajja tagħhom ikunu ta' xhieda għas-soċjetà. Dan is-saċerdot xtaq li jkun hawn aktar nies li bħal Marija iħallu kollox biex ikunu tas-sew ta' Alla, jagħmlu dak li jrid Alla minnhom fil-ħajja ta' kuljum biex kull fejn ikunu jagħmlu l-ġid. U int se tipprova tgħix u tagħmel dak li Alla jrid minnek? Se twieġbu iva lil Alla biex tħobbu bil-provi billi fil-ħajja tiegħek ta' kuljum tgħix tajjeb kemm tista'? Lesta tgħidlu iva mulej, se ngħix ta' nisrani jew nisranija u bil-għajnuna tiegħek se naħrab il-ħażin u se nagħmel dak li għallimna ibnek Ġesu. Jew se tbiddel l-iva tiegħek minħabba li tistħi turi li inti tħobb lil Ġesu. Forsi minħabba l-ħbieb u l-lob, jew minħabba l-irbit mal-ġid materjali, jew minħabba l-irbit mal-kumdità. Lesta taċċetta l-ħarsin ta' Ġesu u ta' omna Marija. Lesta li bħal Marija ċedi l-ħolma tiegħek u tgħid iva lil Alla ħalli hu jġib bidla fik. Fidejk.